Il-kap nazzjonalista Bernard Grech tkellem fuq ir-radju tiegħu is-sibt filgħodu u nfexx jattakka il-gvern. Bi kliem ibes quddiem rating ekonomiku ieħor ta' A+ minn Fitch li nnutat l-għajnuna li tal-gvern lill-familji u n-negozji waqt pandemija, Bernard Grech għalhekk. Allura jiena ngħid kif jista' l-Prim Ministru jagħti l-eżempju jekk qed imexxi gvern ħallel mal-familji. Id-diskors negattiv ta' Bernard Grech intqal anke fi sfond li sa ftit tal-jimilu il-gvern ħabbar li biex ma jelowx il-prezzijiet tal-fuel bħalma ġara fil-pajjiżi ġirien tagħna tnaqset l-aktar possibbli it-taxxa fuq il-fuels. Dan f'kuntest ta' żieda fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Intant fl-intervista qasira li ta' fuq ir-radju tiegħu Bernard Grech imbagħad għalhekk. Però bir-rispett kollu għandna gvern li qiegħed aljenat. Dan qalu fi sfond tal-liġi responsabbli dwar l-użu tal-kannabis li fuqha Bernard Grech biddel il-pożizzjoni wara li l-fazzjoni li għamlitu kap tal-Partit Nazzjonalista talbitu iqatta' biċċiet il-liġi proposta mill-gvern. L-istess liġi li skont Grech l-ewwel il-gvern ikkupjah fuqha u għalhekk rid il-mertu fuqha iżda issa kellu joħroġ kontrija wara ġlied fil-grupp parlamentari tiegħu. Fil-fatt fuq ir-radju kien kostret jgħid hekk. Imma għandna qudiemna din l-ixti tal-kannabis ma ħarabniex minnha. Dan qalu anke hekk fil-verità Bernard Grech laqqas kien jaf li ħarġet white paper fuq l-użu responsabbli tal-kannabis u qatt ma pparteċipa f'konsultazzjoni li bosta taw il-femiet differenti tagħhom.